żmien. Ħajr mulej, ħajrni b'mewt ħassar nubna, u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin. Fink il-qana biex malek mal-qawma, niksbu r-rebħa f'saltna tek bla tmiem. Fil-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazza lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-Eżiż qegħdin niċċelebraw dan it-tieni ħadd tal-Eid. U fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li jiltaqa' mad-dixxipli tiegħu. Li ma laqa qed isseħħ ukoll magħna u sseħħ magħna kontinwament b'mezzi differenti. Għalhekk jew nirrikonoxxu din il-laqgħa ma' Ġesu fil-kuntest li fih qegħdin ngħixu, sew tal-mard, sew tal-pandemija, kif ukoll tal-kuntest li qegħdin ngħixu fih issa illum aħna. Dak li għadu kemm ġralna qabel dil-Qudiesa, dak li għamilna din l-aħħar sija, din l-aħħar ġurnata. U jew nitolbu l-grazzja l-mulej biex dan ikun il-kuntest li fih aħna nintaqgħu miegħu. Walek jew nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Dal-misteru tal-Qudiesa qegħdin nofru għall-bżonn ta' Dorin Cardona. U issa ngħidu flimkien, glorja l-Alla, fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-ard li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla taħnina bla tarf, matul dal-festi tal-Għid, inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu, biex kulħadd jifhem id-dejn kollu bliema ħasil tnaddaf u bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-dixxiepli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fil-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd, għax kienu ħafna il-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dak kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibbiegħu ġidhom u kull ma kellhom u jaqsmu dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissieħbu fl-ikel biqlub ferħana u safja. U kienu jfaħru l-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi.
Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Faħru il-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Awwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Ajat ta' ferħ u reb fl-rejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjex ta' ħila. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-ħaġa f'għajnina. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u Missier Siedna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu reġa' wilidna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li jitħassar u jittabba u anqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li wassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqari jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex kun jisħoqilkom tasal għat-tifħir għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għad li issa m'intomx tarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu il-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Tomas emmin ta' xrajtni jgħid il-mulej. Ħen dawk li ma rawx u emnu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżza mill-lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu għad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom, kif qalek kurihom idejhu ġenbu, u d-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom, kif il-Missier bagħat lili jekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispiritu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommhomlhom ikunu miżmuma. Tomas wieħed mit-tnax jgħidulu it-Tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: Rajna lill-mulej. Iżdu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 jiem wara d-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tomas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tomas: Ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħdu fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, imma emmen. Wieġeb Tomas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li bent Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej.
Hekk f'dan l-ewwel ħadd ta' wara l-Għid, il-Vanġelu jgħidilna żewġ dettalji sbieħ. L-ewwel dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, jiġifieri l-Ħadd, bil-Malti nifhmu l-Ħadd u wieħed, waħed. L-ewwel wieħed, l-ewwel jum tal-ġimgħa wara s-Sibt bħallum. Id-dixxiepli kienu flimkien u Ġesu derilhom. Imbagħad jgħidilna ftit iktar l-isfel, 8 ijiem wara id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa, Tumas kien magħhom u reġa' ġie Ġesu. Mill-bidunet tal-Knisja, kif indikat sew mill-Vanġelu li għadna kemm qrajna ta' San Ġwan, din id-drawwa li Ġesu jiltaqa' man-nies f'dan il-jum, fil-jum tal-Ħadd, il-jum tagħna l-insara. Walek importanti f'kif aħna nirċelebraw l-Għid ta' Kristu il-qawmin tiegħu li aħna niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd, hekk iridu nkunu ferħanin li din l-appuntament għamlu Ġesu magħna. Ġesu għażel li jintaqa' ma' dixxiepli tiegħu fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġimgħa wara oħra. X'inhu l-iskop ta' dan il-jum li fih niċċelebraw il-qawmien ta' Kristu? L-iskopu li nieqaf ftit mir-rutina, li nistrieħ u dal-mistrieħ jien irrid niddedikaħ ukoll bħala laqgħa mal-mulej. Dak hu l-iskop li jien fil-jum tal-Ħadd niltaqa' mal-mulej. Affarijiet oħrajn importanti. Per rridu noqogħdu attenti mill-mentalità tad-dinja, il-mentalità tal-business li tipprova toħdilna l-Ħadd. L-isport sabiħ ħafna, sew, ma mhux għaskapitu li ma tiqafx. Li tintaqa' bħala familja hi xi ħaġa sabiħa immens. Però mhux li twarrab imbagħad il-mulej. Bl-Ingliż hemm saying sabiħ ħafna, put God in the center and everything will come together. Poġġi l-Alla fiċ-ċentru u kollox jingħaqad. Ejjew nitolbu l-mulej jenna biex nifhmu aktar dan il-jum tal-Ħadd. Dan il-jum li jqaddisna li jfakkarna fil-festa ta' Kristu mqajjem. X'għallimna aktar il-Vanġelu tal-lum? Punt ieħor sabiħ li juri l-Vanġelu kif koll il-qari u kif rajnieh matul din il-ġimgħa wkoll, li kif qalek l-ewwel ħaġa qallhom islim għalikom. Dan hu l-messaġġ ta' Ġesu li jagħtina islim. Ġesu dejjem jiġi bis-sliem, Ġesu dejjem jiġi bil-paċi. Ma jiġix bl-arroganza, ma jiġix bl-għajat, jiġi bil-paċi. U jiġi bil-paċi kif għedna fil-bildu tal-Qudiesa fis-sitwazzjoni konkreta li fija nkunu ngħixu. Ma jiġix paċi fl-arja, imma paċi fis-sitwazzjoni konkreta. U kif jarfuh il-Ġesu li kien imqajjem? Jarfuh mill-pjagi. Ġesu urihom idejh u ġenbu. U hawnhekk id-dixxiepli jifhmu li kien Ġesu. Dik il-ħaġa li xtaqna li qatt ma saret lil Ġesu, il-passjoni tiegħu, issir is-sinjal li bih aħna narfuh. Jista' jkun xi kultant anke tajjeb. Is-sinjal tat-tajjeb jiġi magħruf anke minn dak li hu jbati. Kemm il-Knisja fid-dinja u kif ukoll ġa l-istess Knisja. Xi drabi it-tajjeb mhux xi drabi dejjem tara mill-ħajt tal-qaddisejn, it-tajjeb ibati mill-istress struttura tal-Knisja. Issa raġun tista' tkun ħaġa u tista' tkun oħra. L-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna kif qalilna rajna sew fis-Salm. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Rajna xi 3 darbiet jew 4.
Dan wissar nistgħu ngħidu tal-ġimgħa tal-Għid. Il-ġebla mwarba mill-bennejja, għal dawk li ma jafux dik il-ġebla li xi tkun taqta mill-barriera tkun iktar jibsa u il-bennejja jħallu hemm, imbagħad issir pilar, dik il-ġebla mwarba ma jkunx jistgħu jaqtawha kantuni, però mbagħad xi tkun pilar għoli faċli titqaċċad u dik imbagħad jagħmluha il-ġebla tax-xewka. Xi tfisser ġebla tax-xewka? Il-ġebla li normalment tkun fil-kantuniera tad-dar, dak li kienu jibnu bis-sejjeħ, nofsa fl-art u nofsa l-fuq biex il-ħitan tiġi qisha x-xewka taż-żewġ ħitan. Ħalli jekk jgħaddi karettu mill-kantuniera, dik id-dar ma tiġġarrafx. Allura dik il-ġebla mwarba il-qudiem saret il-ġebla l fuq qed inbena d-dar. L-istess ġralu Ġesu. Dik il-ħaġa li xtaq iwarrab anki hu stess missier jekk jista' jkun biet minni da il-kalċi, il-passjoni tiegħu, imbagħad issir is-sinjal kif hu stess jingħaraf. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. Ikun hemm xi ħaġa li xtaqna li m'eżistitx, imbagħad wara ndunaw li Alla nqedha b'dik il-ħaġa anke negattiva fiha nnifisha biex joħroġ il-ġid, biex aħna nitalmu, biex jagħti linja lill-ħajja tagħna. U importanti dawn nirrikonoxxuhom. U meta tiġri xi ħaġa minn dawn, nibdew nistaqsu lil nfusna imma Alla x'irid minni, x'irid minn din il-ħaġa. Jekk jien marbut iżdejjed ma' din il-ħaġa jew mal-ħaġa l-oħra. U dejjem qed nispiċċa imdejja. Tgħid il-mulej x'irid minni u nfittex affarijiet oħrajn. Ikolli l-kuraġġ nagħmel affarijiet oħra. Dak hu punt ieħor sabiħ li jagħtina dal-Vanġelu. Imbagħad dal-Vanġelu jagħlaq ukoll bl-esperjenza ta' Tumas. Tumas li fil-bidu ma jemminx, imma mill-ġdid rid imiss bidejh, rid jara il-pjagi ta' Ġesu. Għax Ġesu minn dawn il-pjagi qed jingħaraf. Imbagħad ra u emmen. U fl-istess Vanġelu, jekk inkomplu naqraw, imbagħad Ġesu jibgħat u jibgħathom u jagħmilhom dixxipli biex huma jxandru l-aħbar. Għandek l-ewwel setta dixxipli li jintaqgħu ma' Ġesu jgħidu l-Tomas dan ma jemminx, però kellha tkun il-laqgħa personali ma' Ġesu li ġalu jemmen. U din hemm punt ieħor li nistgħu nifhmu. L-fidi mhux aħna ngħaddu għall-oħrajn bħala setta tagħlim, bħala ktieb, bħala katekiżmu, bħala norma ta' ħajja, imma laqgħa personali mal-mulej li jisseħħ meta iritu. U din tista' tgħallimna ħafna anke fl-edukazzjoni ta' tfal biex ma nimponux imma biex ngħinhom jikkonvinċu l-laqgħhom mal-mulej. L-importanti li ma norbtux affarijiet negattivi mal-esperjenza tagħha. Xi drabi l-istess ġenituri jistgħu jkunu huma l-qerda tal-fidi ta' wliedhom meta jimponu fuqhom l-affarijiet. Għax jibdew jorbtu affarijiet negattivi, guilt feeling bla sens taħtija bla sens, mal-affarijiet tar-reliġjon li dawk il-guilt feelings, dawk is-sens taħtija jispiċċaw biex it-tfal jitbedu minn Alla. Dillu li tridu nlaqqgħu ma' Ġesu bħala persuna u l-esperjenza miegħu. Mhux li tagħmel l-affarijiet bil-fors. L-affarijiet ta' bil-fors huma affarijiet ta' dittaturi u ta' tfal iż-żgħar. Ejjew nkomplu nitolbu l-mulejjenna biex dan il-Vanġelu rik ħafna hekk għal dan iż-żmien tal-għid ikompli jispirana u jkompli jorjentana lejn it-tajjeb. Wejju issa ngħidu flimkien l-istqarrija tal-fidi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam imbeli wiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għal-maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-liwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-leżiż hija wissa ir-resqu tal-bit tagħna lill-missierna tas-sema. Hekk nofrulek missier ħanin is-sitwazzjoni kollha li fiha qegħdin ngħixu tal-coronavirus mhux biss pajjiżna imma fid-dinja. Kompli itfa' id-dawl u l-qawwa tiegħek f'dawk kollha li qed jieħdu ħsieb. Għin li l-huma ma jqarqu u lanqas iħallu oħrajn jitqarqu bihom. Għamel mulej Ġesu li minn din il-coronavirus nikbru kemm bħala umanità u dawk li s-solti jgwadanjaw minn sitwazzjonijiet bħal dawn jieħdu tagħlima f'Malta, fid-dinja. Tolbuk missieru kollha għal dawk kollha li huma involuti direttament għat-tobba, għan-nurses, għal-morda għal dawk li qegħdin imutu. Tolbuk missier ħanin kun int il-paċi tagħhom, int li tagħtina il-paċi. Jaf mulej ukoll ma dawk kollha li qegħdin fid-djar ibatu mhux biss f'Malta imma fid-dinja fuq mod speċjali fejn il-pandemija qiegħda fl-aqwa tagħha. U kun magħna wkoll mulej Ġesu biex tħeġġiġ li intatina permezz tal-kelma tiegħek u dan iż-żmien li qegħdin ngħixu qisu żmien tartir nieħduh bħala opportunità biex nikbru fil-verità u mhux fid-diżordnijiet tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Semmo friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnna Tolbu ġibri s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat tifħir glor ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jiġġeddu fl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet.
Għaddejt ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti, bil-barka tal-Ispirtu tijek, biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ bati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr, għax ħoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wetta fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejk bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Spiritu Addis tal-mulej, dawa lil-muħna, lil-qalbna bizmin, kuna lina s-ser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna mulej. Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbit, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, fejja ħina mulej. Wejja issa hu teleżiż fisimkom ser nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirtevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bil-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għatina u Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna fis-sagrament tal-għajt tibqa' dejjem tagħmlilna il-ġid fir-roħ. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. U issa jew nduru lejn Omna Marija, jew nofru la situazzjoni kemm tagħna partikolari kif ukoll tad-dinja billi nitolbuha bit-talba li talbitna minn dan l-istess santwarju. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa werek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omma, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa werek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omma, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa werek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Omma, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave